Kien għad biss kellu 10 snin meta spara l-ewwel darba. Ta' 16-il sena ħasem l-ewwel darba f'kompetizzjoni ta' double trap. Din ser tkun it-tielet darba li William Ketkuti ser ikun qed jipparteċipa fl-Olimpjadi. Hekk kif matul dawn it-8 snin ħasem fl-edizzjonijiet li saru f'Beijing u f'Ateni. Esperjenzi li llum imlew lil dan l-atleta Malti ħafna aktar esperjenza sabiex jikseb aktar riżultati pożittivi lejn pajjiżna. Żgur li l-aktar ħaġa li tispikka f'dan l-atleta hija d-dixxiplina kbira illi jaħdem biha. Disciplina li waslet sabiex dan it-tiratur Malti kiseb numru kbir ta' suċċessi feta żgħira. Tkellimna ma' Jimmy Buġejja, il-coach ta' William, rigward il-preparamenti li għaddej bihom sabiex ikun fl-aqwa forma għal dawn l-Olimpjadi. Il-mira tagħna dejjem kienet l-Olimpjadi. Inna naħdmu fuqha dal-aħħar mill-bidu tas-sena, ħdimna bis-serjetà. Jiena ngħid li William l-iżjed Olimpjadi li ħajkun preparat, però tiratur li ħajjispara magħhom huma tal-istess livell, ġifieri jiddependi ħafna l-ġurnata min ikun qiegħed fil-pik dik il-ġurnata. Ketkuti ser ikun qed jibda t-taħriġ tiegħu f'Londra nhar il-ħamis li ġej filwaqt li l-ewwel fażi tat-tournament tad-double trap ser tibda nhar l-erba' tal-ġimgħa d-dieħla. William Ketkuti huwa wieħed minn fost 24 tiraturi li ser ikunu qegħdin jieħdu sehem f'dawn l-Olimpjadi. It-tiratur Malti spjegalna kif matul dawn l-aħħar xhur jipprepara kemm seta biex ikun fl-aħjar forma. Trenjajna ħafna, trenjajna kif stajna minn kull aspett li stajna nitrenjaw, trenjajna ġifieri preparati, però ovvjament aħna dipenda ħafna minn dik il-ġurnata, ġifieri kemm nkunu form dik il-ġurnata. Ma aħna l-aħjar tajna issa dik il-ġurnata ħadd ma jafa ġifieri. Ovvjament naħseb ħanagħmel iktar mill-aħjar li nista'. Ketkuti ser ikun qed iġorr il-bandiera Maltija wkoll waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ ta' dawn il-logħob.